Il-Forzi Armati ta' Malta għandha ċentru ġdid ta' informazzjoni imsaħħaħ b'sistema ta' netwerk magħrufa bħala Microwave Link. Dan b'investiment ta' €2,500,000 ikkofinanzjati minn fondi Ewropej. Iċ-ċentru kien inawgurat nhar it-Tnejn filgħodu mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg. Il-Maġġur Mark Anthony Borg li mexxa t-twettiq tal-proġett spjega li issa l-Forzi Armati ta' Malta għandha sistema tal-ogħla livell li tanalizza kwistjonijiet bħal cyber security u li tagħti iżjed informazzjoni dettaljata dwar is-sigurtà tal-pajjiż. Dan b'sistema ta' informazzjoni komunikattiva li hija kruċjali għall-operazzjonijiet militari, tant li l-Forzi Armati ta' Malta se tkun f'pożizzjoni li tosserva aħjar il-kosti ta' Malta u Għawdex. Aħna li għamilna studju strateġiku fejn identifikajna ħtiġijiet tal-armata fil-żminijiet ta' cyber defense biex inkomplu saħħu l-operat tal-infrastruttura tagħna. Issa għandna network ta' konverġenza fejn f'dan il-network għandna sistemi ta' microwave link u sistemi ta' fiber fejn meta jkollna tuħ ta' servizzi kun jista' jibqa' għaddej u kollox qed jiġi kontrollat minn ġo data center. Dan jikkuntrasta mas-sitwazzjoni diżorjentata li l-Forzi Armati kellha qabel. Sitwazzjoni qabel kienet fejn kellna proġetti individwali li kienu qed jiġu anke minn aġenziji tal-Ewropa fejn kellna network separati, sistemi qed jaħdmu mod separat fejn dawn ma kellhomx redundancy meħtieġa biex jekk jinqalgħu problemi jkunu jistgħu jkomplu joperaw. Il-ħidma mhix se tieqaf u dan għaliex is-sistema magħmula b'mod li tibqa' taħdem anke f'każ ta' qtuħ ta' dawl. Dan kien possibbli b'investiment ta' substation biex ilaħħaq mad-domanda tal-elettriku tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela qal kif is-sistema l-ġdida se twassal biex tissaħħaħ is-sigurtà tal-pajjiż f'livelli differenti. Hemm l-aspett anki ta' sigurtà fejn speċjalment fejn għandu x'jaqsam cybercrime li mhijiex issue ta' Malta, mhija issue internazzjonali tad-dinja kollha. U lura importanti wkoll li niddefendu l-informazzjoni li l-istess Forzi Armati ta' Malta jkollha, niddefenduha f'sens li il-prodotti li jeżistu llum mill-aspett ta' IT huwa importanti li nkomplu nsaħħuhom u dan huwa l-iskop li jkollok konnettività aħjar bejn l-istess forza lokalment, inkluż fuq il-baħar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg stqarr li l-immodernizzar tal-Forzi Armati ta' Malta kien riżultat tal-fatt li l-istess forza kienet l-aktar li bbenefikat minn fondi Ewropej. Dan huwa eżempju ieħor ta' kif fondi Ewropej kellhom jingħataw spinta l proġetti rispettivi sabiex nassiguraw li ma jintilfux. Fil-fatt dan huwa proġetti li sar fl-aħħar sena biss. Il-Forzi Armati ta' Malta kellha xejn inqas minn 12 proġett maġġuri assorbiet f'termini ta' fondi Ewropej biss aktar minn 50 miljun u issa diġà bdejna nutilizzaw il-fondi Ewropej tal-programm il-ġdid illi nistgħu nutilizzawhom sa sena 2020.